Journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiħnina tiegħek mulej għati widen għat-talpum li tagħna għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li hu għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. U l-Iben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u x-xhieda tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu wara li naddafna minn dnubietna għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fil-għoli tas-smewiet. U b'hekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla, inti ibni jiena llum nissiltek, jew jiena nkun missieru u jkun ibni. Imbagħad u jdaħħal l-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla. Naduraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu flimkien. Naduraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu il-ħafna gżejjer, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu flimkien. Naduraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha s-sebħ tiegħu u d-diemu jinxteħtu l-allat kollha flimkien. Naduraw lill-mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Għax int mulej inti l-oli il-fuq mill-art kollha ola ħafna mill-allat flimkien.
naduraw lil mulej flimkien mal-anġli tiegħu. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna Talla waslet, jgħid il-mulej, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Wara li arrestaw lil Ġwanni Ġesu mar il-Galilija ixanda l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija lemaħ il-xmun u l-ħoħindri qegħdin ikalaw ixbik fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin u minnu fih telqu ixbik u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor ra lil ġagbu ta' Zebedew u lil ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek u minnu fih sejħilhom. U huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Sajjieda tal-bnedmin. Din hija l-espressjoni li Ġesu juża fl-Evanġelju u li aħna issa mitħla tagħha, però meta Ġesu uża hawnhekk ma kinux jitkellmu dak iż-żmien fuq sajjieda tal-bnedmin. Hawnhekk kif rajna għamel is-sejħa lil xmun u ħoħindri li kienu sajjieda u qalilhom biex jiġu warajh u jagħmilhom sajjieda tal-bnedmin u lil ġagbu wkoll u lil Ġwanni li wkoll kienu qegħdin fid-dajsa. Hija sejħa ta' dawn l-erba' biex isiru sajjieda tal-bnedmin. Jien xtaqt li naraw ftit din is-sejħa kif jagħmel Ġesu. U hemmhekk naraw ukoll dak li jrid jgħid anki lilna llum fil-ħajja tagħna. L-ewwel nett l-Evanġelju jurina huwa Ġesu li jsejjaħ, ħadd ma jmur hawnhekk jippreżenta ruħu qudiemu biex jimxi warajh. Is-sejħa hija dejjem tiegħu. U lil min isejjaħ din tolqotna mal-ewwel li Ġesu sejjaħ lil nies ta' ħajja ordinarja, ta' ħajja sempliċi fil-post tax-xogħol tagħhom. Ma marx Ġesu jsejjaħ lil nies li kellhom awtorità ċivili, xi poter, lanqas nies li kellhom awtorità reliġjuża, lanqas nies li kienu pereżempju sinjuri jew nies ta' influenza fis-soċjetà, imma sejjaħ lil nies ta' ħajja ordinarja. U fejn sejħilhom fil-post tax-xogħol tagħhom. Mhux pereżempju iltaqa' magħhom fis-sinagoga jew fit-tempju jew f'xi post partikolari waqt il-ħin tax-xogħol tagħhom. U li tolqotna ħafna f'din is-sejħa ta' Ġesu hija kif meta sejħilhom dawn is-sajjieda jgħidlek telqu kollox u marru warajh. Hija l-ġenerożità ta' dawn imma wkoll hija l-fiduċja f'Ġesu. Għalhekk marru warajh. Ġesu
ma tantx tom dettalji, xi programm biex jarawh qabel u jaqblu miegħu, imma kienet biss is-sejħa huma għax kellhom fiduċja fih telqu kollox u marru warajh. U x'għamel Ġesu? Ġesu ittrasformhom mhux f'daqqa bid-difetti kollha tagħhom, bil-limitazzjonijiet kollha tagħhom dawn id-dixxipli, imma ittrasformhom biex minn sajjieda jsiru sajjieda tal-bnedmin. Imma fl-istess waqt ittrasforma wkoll mod pożittiv ħafna it-talenti li huma kellhom. U jien tolqotni ħafna kif din is-silta meta qed isemmi dawn is-sajjieda, tnejn minnhom kienu qegħdin ikalaw iġbiek fil-baħar. U tnejn l-oħra kienu qegħdin isewwu iġbiek. U Ġesu uża dawn ukoll biex il-qudiem ikunu funzjonijiet importanti fil-komunità stess li l-Knisja. Kemm fil-ħidma tagħha il-barra li tkala ġbiek il-barra, ġifieri li anki tasal għand nies ġodda, imma wkoll il-ħidma li ssewwi ġbiek, jiġifieri il-ħidma li tfejja il-ġrieħi fih dan il-komunità li kienet dejjem meħtieġa għada meħtieġa llum. Li ssewwi t-tiċrita li jkun hemm kultant fih dan il-komunità. U għalhekk dak li kienu jagħmlu bħala sajjieda, imbagħad Ġesu trasforma dan biex jagħmluh bħala sajjieda tal-bnedmin. U aħna nafu kif eventwalment meta niżel fihom l-Ispirtu Santu dawn kienu verament sajjieda tal-bnedmin u fil-ħilma tagħhom mifruxa laħqu ħafna nies biex jiltaqgħu ma' Ġesu. X'inhu l-messaġġ għalina f'dan meta nħarsu lejn dawn is-sajjieda tal-bnedmin li għażilhom Ġesu? Aħna norbtu dal-Vanġelu ħafna drabi u nagħmlu sew mal-vokazzjonijiet saċerdotali u aħjar reliġjuża. Huwa veru għax dik hija sejħa, vokazzjoni tfisser sejħa minn Ġesu. U titlob ħafna ġenerożità u fiduċja. U għandna bżonn nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Imma hawnhekk naturalment, apparti dan li hu iktar speċifiku, hemm ukoll is-sejħa li jagħmel Ġesu lilna lkoll bħala dixxipli. Biex aħna minn dixxipli nsiru wkoll dawk illi naslu għand l-oħrajn u nresquhom lejn Ġesu. U din hija s-sejħa li għamlilna kull fejn inkunu. Bħalma hawn Ġesu sejjaħ li min kien qed jaħdem bħala kienu qed jaħdmu bħala sajjieda, imma Ġesu jsejjaħ lilna kull fejn inkunu fil-ħidma tagħna. U jsejħilna biex aħna nkunu d-dixxipli tiegħu, nimxu warah b'fiduċja, imma naslu wkoll biex ngħinu l-nies oħra jiltaqgħu ma' Ġesu. Nitolbu llum il-mulej biex aħna nilqgħu din is-sejħa tiegħu. Biex inqedu dejjem il-fiduċja tagħna fih, konvinti li hu mbagħad lilna jagħtina tassew il-grazzja, jibdilna fejn meħtieġ, ħalli nkunu bħalma kienu dawn id-dixxipli li mbagħad saru apostli, nkunu dawk illi inwasslu lin-nies oħrajn biex jiltaqgħu ma' Ġesu. Nresqu it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet
saċerdotali u għal-ħajja reliġjuża biex aktar nies iwieġbu għas-sejħa tiegħek li jimxu warajk ikunu sajjieda tal-bnedmin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna narfu dejjem is-sejħa tiegħek li tamlinna fil-ħajja ordinarja ta' kuljum ħankunu tassew disċipli li nejnu lill-oħrajn ukoll jittaqgħu miegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu wkoll għal dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli ħafna minħabba il-mart, nitolbu mod speċjali wkoll għal-tifla Żejra u għall-familja tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nużżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi fejn mi konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem, mulej il-qaħħom fi ħdanek, għati il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u li biha nitqazzu naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisilu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostlu l-Qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sakramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqdu kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Noffru dan ir-rożarju illum għal vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali u reliġjuża biex aktar nies iwieġbu għas-sejħa ta' Ġesu biex jimxu warajh u jaqduh fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna għina u għafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobiet ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha
u wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina ninti omna li kisma talbtana dak it-twilet talina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu offrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenna kolna u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijek birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen.
Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitta Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara li tettijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimliem u li miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik.
Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi Marija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marijom Malla tlopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebatax bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-seħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażilu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti s-sena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġna Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult
Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.